Insellimlek Mirka Sara hawnhekk b'istorja soċjali oħra mill-ktieb Stejjer Soċjali għat-tfal speċjali. L-istorja tal-lum jisimha Par Żarbun ġdid. Nilbes iż-żarbun biex inżomm saqajja sħan u biex nipproteġihom. Xi kultant iż-żarbun jitqatta' u ma jibqax jiġini. Ikolli bżonn nixtri par żarbun ġdid. Xi kultant immur fil-ħanut taż-żraben biex nixtri par żarbun ġdid. Fil-ħanut ikun hemm xi raġel jew xi mara biex jgħinuni insib żarbun li jiġini. Fil-ħanut taż-żraben nipprova noqgħod bravu. Nieħu gost immur nixtri żarbun ġdid